Bid-deċiżjoni li kien se jwettaq il-Gvern Laburista li jibgħat immigranti lura lejn il-Libja kwistjoni ta' immigrazzjoni irregolari, il-Prim Ministru Joseph Muscat dawwara fi kwistjoni dwar drittijiet fundamentali tal-bniedem. Hekk sostniet Therese Comodini Kakija, avukat li tispeċjalizza fuq id-drittijiet tal-bniedem f'kummenti li tat lil dan l-istazzjon. Għalli fejn tidħol l-immigrazzjoni regolari hemm tliet aspetti differenti: l-aspett morali, l-aspett legali u l-aspett ta' drittijiet fundamentali tal-bniedem. Dak li ġara fl-aħħar sigħat, komplet Therese Comodini Kakija, ir-reputazzjoni ta' pajjiżna ħadet daqqa l-isfel b'aġir li mhux aċċettabbli f'pajjiż demokratiku. Billi teddet il-pajjiżi l-oħra biex jgħinuk, sempliċement billi tgħidilhom jekk ma tgħinunix jiena se nikser l-obbligi tiegħi internazzjonali jew nikser id-drittijiet fundamentali tan-nies, ċertament li mhijiex aċċettabbli naħseb fl-ebda pajjiż demokratiku. Allura sfortunatament spiċċajna f'din is-sitwazzjoni negattiva għal reputazzjoni ta' pajjiżna. Fil-Parlament, il-kap tal-Oppożizzjoni u kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil iddeskriva l-aġir tal-Gvern, tal-Prim Ministru u l-Ministru tal-Internu u Sigurtà Nazzjonali bħala inkredibbli, xokkanti u kundannabbli. L-aġir tal-Gvern illum, l-aġir tal-Gvern dawn l-aħħar jiem u dak illi qalu l-Prim Ministru llum u l-Ministru tal-Intern huma affarijiet inkredibbli, xokkanti u kundannabbli u l-Oppożizzjoni ma taqbilx magħhom. Anke l-ex Prim Ministru u deputat nazzjonalista Lorenz Gonzi fl-intervent tiegħu ikkundanna dan l-aġir tal-Gvern li bih qed jinvolvi il-pajjiż kollu. Lil din naħa lil poplu tagħna hemm barra qed tinvolvuna aħna sa neħlu magħkom f'din l-assurdità. U dan mhux sew. Shame ma ngħidx on you. Shame on us. Imisna nistħu bħala pajjiż. Lorenz Gonzi qal ukoll il-pajjiż falla f'dan il-mument ta' prova. Sarattant l-interlokutur tal-Prim Ministru mal-Komunità Musulmana f'Malta, Mario Farrugia Borg, ma xtaqx ikkummenta dwar dak li ġara fejn ħafna mill-immigranti Somali huma ta' twemmin Musulman bħalu. Daw kienu se jiġu mibgħuta lura lejn il-Libja. Ismani ma tantx nixtieq nikkummenta ta' to be honest. All right. Okay, thank you. Le, ma fis-sens għax bħala. Ma nixtieqx nikkummenta ma jimpurtax. F'Mejju li għadda l-Komunità Musulmana laqab sodisfazzjoni l-ħatra ta' Mario Farrugia Borg fis-Segretarjat Privat tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Waqt laqgħa mal-Prim Ministru l-Imam Mohammed El Sadi tenna li Farrugia Borg kien strumentali biex il-Komunità Musulmana tivvota Labour fl-aħħar elezzjoni ġenerali. Fl-2011 Farrugia Borg kien anke indirizza l-Konferenza Ġenerali Laburista wara li meta Muscat laħaq lider Laburista kien kitiblu ittra jistaqsi hemmx spazju għal Musulmani fil-Labour. Muscat kien wieġbu li Malta ma tistax tkun stat Ewropew fuq il-karta biss imma trid tipprovdi l-istess drittijiet ċivili u reliġjużi bħalma jsir f'pajjiżi oħra tal-Ewropa.